trid? Irridu naraw fejn se mmorru. X'jiġifieri? Kont nitkellem mal-perita u qalt li ma nistgħux nibqgħu ngħixu hawnhekk għax qed nissugraw li għax isaqaf fuqna. X'inhu? U għalkemm? Jien naf. U spiża spiżun ukoll. Għasek nbijaw il-karozza u kull manna. U fejn se mmorru? Qed forsi saqsilhom hekk ittina xi kamra u jiena mmurant tal-bank u nhar joħorġu nixxilhom. U l-lum fejn se nħallsuha. Kont nitkellem mal-perita u qalt li ma nistgħux nibqgħu ngħixu hawnhekk għax qed nissugraw li għax isaqaf fuqna. X'inhu? U fejn se mmorru? U għalkemm? Jien qed morru vaganza, le? U kemm se ndumu? Perita għadu ħsib ix-xogħol qalet li għandhom xi ġimgħa xogħol imment. La ġiet hekk, imorru għal ġimgħatejn aħna, le? Spiża? Spiżu. Nalla nfadlu. Kieku ma nafx konna nagħmlu. Dan għandna niġu reżibul għax kollha sar inkubra. Taru, x'mara bil-aqal għandek. Li tagħmel illum isawwar dak li jiġri għada. Informa ruħek. Ippjana, hu azzjoni.